L-erba filgħodu saret konferenza dwar il-Konvenzjoni tal-Unjoni Ewropea li titratta l-effetti internazzjonali tal-beħ b'subbasta ta' bastimenti li jinqabdu bil-qorti. Fis-settur marittimu sidien tal-bastimenti li ma jkunux jifilħu jħallsu d-djun ikollhom ibijaw il-vapuri tagħhom sabiex jitħallsu l-kredituri. U għalhekk huwa importanti li min jixtri dawn il-vapuri ikun jista' jixtrihom mingħajr djun. Net News tkellem mal-avukat N. Fenek, il-President tal-Kumitat Marittimu Internazzjonali. Imma importanti għalina u Malta, għaliex aħna u Malta imbijaw ħafna bastimenti b'subbasta u allura tkun ħaġa tajba ħafna għal Malta. Jekk ikun hemm il-konvenzjoni ħalli meta l-vapuri jinxtraw għaw Malta b'subbasta, is-sidien ikunu jistgħu jużawhom liberament is-sidien il-ġodda mingħajr il-biża' li dawk il-vapuri jerġgħu jiġu arrestati meta ikunu qegħdin jagħmlu l-vjaġġi tagħhom. Fenek sostniet li l-għan ta' dan is-simpożju kien sabiex tinġibet l-attenzjoni dwar l-importanza ta' din il-Konvenzjoni Ewropea sabiex eventwalment tiġi ratifikata u tifforma parti mill-liġi f'Malta bħala stat membru tal-Unjoni Ewropea. Hija konvenzjoni importanti ħafna għal settur marittimu li wara kollox huwa responsabbli, il-bastimenti huma responsabbli biex iġorru 90% tal-trade internazzjonali. Preżenti għal din il-konferenza fost l-oħrajn kien hemm id-deputat tal-Partit Nazzjonalista u kelliem mal-Oppożizzjoni għas-settur marittimu u l-impjiegi Ivan Castillo, rappreżentanti mill-Unsitral u diriġenti mill-Organizzazzjoni Marittima Internazzjonali.